Inselmilkom, illum il-ħamis 22 ta' Ottubru infakru lil Papa San Giovanni Pawlu II. Nilqakom għal din il-Qudiesa Rożarju immexxija minn Dun Brandingat. Illum fil-festa ta' San Giovanni Pawlu II ma nibżawx niftħu qalbna beraħ għal Kristu kif kien jistedinna nagħmlu huwa stess. San Giovanni Pawlu II itlob għalina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U kif għadna kif smajna, illum il-Knisja tiċċelebra dan il-Papa Qaddis li huwa fil-memorja u fil-qalb ta' ħafna fostna Giovanni Pawlu it-tieni li mhuwiex biss Papa kbir għax ġie fartna darbtejn tlieta, imma fuq kollox minħabba verament il-qudusija tiegħu, ix-xhieda li ta' xhieda profetika li ta' fid-dinja, anka il-fatt li anqal ħafna nies, anka nies li mhumiex ta' fidi Nisranija jew Kattolika biex jiftħu qlubhom għall-mulej, biex jiftħu qlubhom għall-verità tiegħu. Allura nitolbu li verament l-interċessjoni tiegħu aħna dejjem ikunu knisja iktar fidila lejn il-kelma tal-mulej Ġesu, knisja dejjem anke qalbna miftuħa biex inwasslu lid-dinja kollha din il-kelma li tagħti fejqan u faraġ. Fil-bidu tal-Qudiesa ħuti nitolbu maħfra lil mulej għan-nuqqasijiet u d-nubiet tagħna biex nirċievu minn għandu din il-ħnina kbira li tant kien iħobb jipridka dwarha Giovanni Pawlu II. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Ħuti fil-bidu tal-Qudiesa aħna dejjem inġibu l-bżonnijiet tagħna, nresqu dawn ix-xewqat, il-ħsibijiet tagħna quddiem il-mulej, u mbagħad is-saċerdot jiġborhom f'din it-talba tal-bidu. Illum nixtieq li naħsbu b'mod speċjali f'ħutna il-morda, persuni partikolari li aħna nafu nħobbu li għandhom bżonn bħalissa l-fejqan u l-għajnuna tal-mulej, nitolbu ħafna għalihom u għal tant persuni oħrajn li għandhom kull tip ta' bżonn. Nitolbu U Alla għani fil-ħniena li sejjaħt lil San Giovanni Pawlu II biex imexxi l-Knisja tiegħek. Għati lilna li imsaħħin mit-tagħlim tiegħu niftħu qalbna bil-fiduċja għal grazzja salvivika ta' Kristu, il-feddej waħdieni tal-bnedmin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, jiena ninżel għall-kubtejja quddiem il-Missier li minnu tieħu isima kull familja fis-sema u fl-ard. Biex skont l-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispiritu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jagħmar f'qalbkom permezz tal-fidi. Biex tniżlu l-għeruq tagħkom bl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. B'hekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa, it-tul, l-għoli u l-fond tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Lil dak Alla li bis-seta tiegħu li taħdem fina għandu l-qawwa li jagħmel kollox bil-wisq iżjed milli aħna nistgħu nitolbu jew naħsbu. Lilu l-glorja fil-Knisja u permezz ta' Kristu Ġesu, għalkemm itulu żminijiet
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej. Jixirqilkom tfaħruh n-nies sewwa. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra. Għannulu fuq l-arpa baxar kordi. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għax sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel u jħobb id-dritt u s-sewwa. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Il-fehma tal-mulej tibqa' għal dejjem, minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Ħin il-ġens lill-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li hu għażel b'wirtu. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu, biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħfirlhom fi żmien tal-ġuħ. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Jiena not kollox bħala telf u knies biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm magħmudija li biha għandi nitgħammed u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom imma il-firda. Għax millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu il-missier kontra l-iben u l-iben kontra il-missier, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħuti dan il-Vanġelu li għadna kif smajna jifxel u jħawwad ħafna nies. Aħna lil Ġesu nirreferu għalih bħala il-prinċep tal-paċi. Propju ftit tal-jiem oħra, xarejn oħra nkunu fi żmien il-miliet. Imma ftit tal-jiem oħra anke nibdew dejjem noqorbu lejn tmiem is-sena liturġika u l-bidu ta' sena liturġika ġdida u dan l-idea ta' paċi ta' Ġesu li ġiġi bil-paċi hija predominanti ħafna f'dawk il-qari f'dawk il-liturġiji li aħna niċċelebraw. Imma hawnhekk Ġesu qed jgħidilna xi ħaġa li kważi tixxokjak. Taħsbux li jiena ġejt biex inġib il-paċi, jiena ġejt biex inġib il-firda. Ma hawnhekk ħuti jridu nifhmu Ġesu x'qiegħed jgħid. Ġesu mhux qiegħed jistedinna jisu bħal ma kultant ċertu nies jassoċjaw reliġjonijiet partikolari ma' ġlied ma' vjolenza, ma' gwerer. Hawnhekk Ġesu mhux qed jitkellem fuq xi ħaġa bħal din. Ġesu qed jitkellem li l-ewwel firda li trid isseħħ hija l-firda fil-qalb tagħna stess. In-nuqqas ta' paċi irid jibda mill-qalb tagħna stess. Imma rridu nifhmu għalfejn, għax Ġesu qed jitkellem mhux dwar il-paċi li nitolbu għalija kuljum, li nixxenqu għalija kuljum, li anke fil-quddiesa regolarment insemmuha. Dik il-paċi li bil-lingwa l-udija li kien jitkellem biha Ġesu kienet ix-xalom li tkun paċi ma' Alla, paċi mal-bnedmin, paċi mal-ħolqien u paċi miegħek innifsek. Ġesu qed jitkellem dwar din il-paċi dik li juġi biex iwarrab biex niftehmu, din il-paċi li qisha l-loppju. Li aħna sempliċement tant nidraw b'dik qisha apatija. Il-paċi ta' min hu mejjed, il-paċi ta' min hu mitluq, il-paċi ta' min ma jafx li hemm ġlieda għaddejja. U allura meta Ġesu qed jitkellem dwar din il-firda li juġi biex iġib hija l-firda li tibda minn qalbna stess imma li mbagħad tinferex madwarna, il-firda bejn it-tajjeb u l-ħażin.
Li aħna nkunu kapaċi nażlu u jekk hemm bżonn anke insofru għal din l-għażla bejn dak li huwa tajjeb u ħażin, bejn l-integrità u l-korruzzjoni, bejn dak li huwa ġust u dak li huwa l-inġustizzja, bejn dak li huwa l-isfruttar ta' ċkejknin u dak li huwa li aħna nagħtuhom id-drittijiet tagħhom. Qed insemmi dawn l-eżempji kollha għax kollha b'xi mod ħarġu matul is-snin twal tal-pontifikat anke tal-Papa Ġwanni Pawlu II. Il-Papa nafu li kien strumentali pereżempju biex jaqa' il-ħajt ta' Berlin u dak kollu li kien jirrappreżenta fis-sens il-komuniżmu, dak li kien qed joħloq tant firda u tant tbatija fl-Ewropa tal-Lvant u f'pajjiżi oħrajn. Din l-għażla u allura Ġesu mbagħad jgħid tittestendi ruħha anke fil-kuntest tal-familja u għalhekk isem il-missier kontra l-iben. Hawn min jidħak għax f'dan il-qari jgħid l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina, qed isemmi l-kunjata qisu qiegħda tiġġieled mal-mara tat-tifel. Imma l-punt mhuwiex għax il-kunjata, imma Ġesu qed jgħid li din il-firda tidħol anke fil-familji tagħna jekk ma jkunux mibnijin bħalma smajna fl-ewwel qari, kull familja suppost tieħu l-isem tagħha, tieħu l-mudell tagħha minn Alla l-missier u kull familja suppost timbena u nafu li Ġwanni Pawlu kien ħafna jenfasizza ħafna fuq il-familja, fuq l-aspett tal-familja, li l-familja tkun qaddisa, li tara fil-missjoni tagħha li tkun familja qaddisa. Imma jekk il-familja fiha nfisha mbagħad issir post fejn jidħlu dawn il-firdiet, il-mibedi, dawn l-affarijiet, allura ma tkunx familja anke skont ir-rida t'Alla. U jiena l-primat l-ewwel priorità dejjem tidħol il-kelma t'Alla f'ħajti dak li Alla jitlob minni, anke jekk sfortunatament ma jaqblux miegħi dawk li jiena nħobb, anke jekk jagħmlu li xkiel biex nimxi wara l-kelma t'Alla dawk li jiena nħobb, dik hija l-firda li qed isemmi Ġesu. U allura hija challenging. U Ġesu hawnhekk jitkellem ħuti anke dwar allura dan in-nar, din il-xewqa, din il-ħeġġa li hu biex jiġi fl-art u għandu ferħ ta' ġenb biex taqbad. Jiena għamil snin f'Ruma ngħix f'kulleġġ, il-kulleġġ Ingliż, fejn ħarġu ħafna martri minn dan il-kulleġġ. U propju kellna kwadru kbir bil-kruċifissjoni ta' Ġesu fuqu u taħt kien hemm ignem veni mit-terra in terra, ġejt impoġġi nar fuq din l-art. U x'kien in-nar? Din il-ħeġġa li din il-kelma t'Alla tasal setru fl-art. Li fl-aħħar mill-aħħar huwa n-nar tal-Ispiritu Santu li jiġi biex idawwal, biex ifejjaq, biex ifarraġ, imma anke biex jeqred dak li huwa l-ħażen mill-qlub tagħna. Ħuti jew nitolbu llum anke bl-interċessjoni ta' Ġwanni Pawlu II dan il-Papa Qaddis li tant anke inħobbuh f'pajjiżna biex din il-firda li jixtieq Ġesu, ġifier il-firda li tibda minn qalbna stess bejn it-tajjeb u l-ħażin li aħna ma nkunux f'din il-paċi li hija apatija, telqa, irqat spiritwali. Imma din il-firda li hija li aħna nieħdu l-pożizzjoni tagħna li aħna nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin, aħna wkoll nidħlu f'dan l-ispirtu biex verament fil-qalb tagħna ssaltan il-ġustizzja u ngħixu ħajja qaddisa f'din l-art ħalli mbagħad ingawdu lil mulej għal dejjem fis-sema. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar. Induru lejn il-missier tagħna tas-sema għani fil-ħniena, dan il-missier għani fil-ħniena u nesqulu il-bżonnijiet u x-xewqat tagħna. Nitolbu l-ewwel qabel kollox għall-Knisja, din il-Knisja li tant ħab, li tant stinka li li tant bata li Ġwanni Pawlu II biex il-Knisja tkompli tkun dawl għal bnedmin, biex tkompli tkun komunità, familja ta' tagħlim, familja ta' kuraġġ, familja ta' mħabba, familja fejn il-koll aħna nesperjenzaw il-ħniena kbira ta' Alla l-missier. Nitolbu, ismana, nitolbu mulej. Nitolbu għall-istati, nitolbu għad-dinja imbarra, nitolbu għall-bnedmin kollha ta' kull razza, ta' kull ġens, ta' kull reliġjon. Nitolbu biex verament bħalma talab dakinhar meta beda l-missjoni tiegħu il-Papa Ġwanni Pawlu II bħallum 42 sena, meta fit-22 ta' Ottubru kien għamel dak id-diskors importanti u kien qal iftħu qalbkom mhux biss lill-insara kien qed ikellem lill-bnedmin kollha għal din il-ħniena kbira ta' Kristu. U allura nitolbu verament li l-istati dejjem jarfu id-dinjità ta' kull bniedem jiddefenduha b'mod speċjali ta' dawk li huma ċkejknin u dajfin u emarġinati. Nitolbu, ismana, nitolbu mulej. Nitolbu għal dawk kollha li ibatu. Niftakru b'mod speċjali bħalissa għal vittmi tal-Covid u dawk kollha li iduru bihom, imma niftakru li hemm ħafna marti ieħor hemm barra. Ġwanni Pawlu II ukoll fl-aħħar snin ta' ħajtu sofra mill-Parkinson's.
tant mart li jaffettwa u jkisser il-bniedem li itelfu anka l-autonomija tiegħu, nitolbu għal bnedmin kollha affettwati minn kull xorta ta' mart biex isibu il-ħniena talla l-imħabba tiegħu, il-ħniena tiegħu, il-fejqan u jsibu wkoll nies li jħobbuhom u jduru bihom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna il-mejtin kollha. Nitolbu wkoll għal dawk li m'għandhom lil ħassa biex jitlob għalihom, nitolbu biex huma jidħlu fis-saltna ta' smewwiet u jgawdu lena tal-mulej għal dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu talba finali ħuti llum għall-Knisja kollha, għall-Knisja mill-ġdid imma fl-aspetti differenti tagħha, l-Knisja li taħdem favur il-foqra, favur l-emarġinati. Din il-Knisja li anke l-Papa Franġisku tant jenfasizza li trid tkun qrib dawk fil-periferija. Nitolbu biex il-Knisja dejjem tkun profetika wkoll li tiddefendi drittijiet ta' ċkejknin. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U fiskit ta' qalbna nresqu il-bżonnijiet tagħna quddiem dan il-missier kollu ħniena u imħabba. Missier Qaddis, inti taf x'inhu taġid għalina, inti tipprovdilna dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem, nitolbuk biex tilqa' dawn ix-xewqat tajba tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Ilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir fit-tifħira ta' San Ġwanni Pawlu II Papa. B'qalbna qawwija bit-talb tiegħu neħilsu minn kull deni, issa u għalli ġej. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Ġwanni Pawlu II, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmellek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjenata biex minn rajħi bati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Papa San Ġwanni Pawlu II u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari llum hu tismajna lil San Pawli fakkarna li kull familja tieħu l-isem tagħha minn Alla l-missier, ġifieri tieħu l-mudell ta' kif għandha tgħix. Ejjew induru lejn dan il-missier tagħna tas-sema u nesqulu l-bżonnijiet tagħna, mod speċjali llum il-bżonnijiet tal-familji tagħna ħalli verament ikunu familji qaddisa fuq il-mudell tal-familja ta' Nażaret. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minquħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li neħħidnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, it-qarbina li għamilna iżżomm ħajfina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ San Ġwanni Pawlu t-tieni Papa biex jingħata bla għeda għal ġid tal-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbierku lil-mulej, inroddu ħajr lil-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnienat tiegħek. U tillum qegħdin nitolbu nimmeditaw il-misteri tad-dawl li niftakru li kien propju il-Papa Ġwanni Pawlu li ipproponihomna fid-dokument Rosarium Virginis Mariae. U allura nitolbuhom b'imħabba speċjali lejn dan il-Papa, lejn l-eżempju sbieħ li huwa tagħna u t-tagħlim li huwa waslinna, u forsi jixraq allura li llum noffru dan ir-Rosarju b'mod speċjali għal bżonnijiet tal-familji tagħna, il-familja li tant kienet għal qalb dan il-qaddis. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħala ma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek.
Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema egda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ lil bnedmin għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw fir-raba misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħala ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik isma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Sliem għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Sliem għalik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku u norfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu flimkien il-litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana.
Kristu smana, Kristu il-qattalb tagħna, Kristu l-qattab tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. O Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk li jenna li nistqarruha Omm Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu sidna. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, itlob għalina. Inħejju ruħna ħuti biex nirċievu il-barka sagramentali. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimo Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimo tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni d-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19 għal ħarsien tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u anke d-distanza soċjali. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmieta fis-soċjetà mod speċjali f'din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu għal aktar dettalji fuq 21 24 12 81. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Insellmilkom.